Saret it-tieni laqgħa strateġika tal-Forum tal-ħsieb għall futur tal-edukazzjoni f'Malta fil-qasir MEFF biex tissaħħaħ il-Viżjoni Malta 2050 u l-kollaborazzjoni mill-qrib mal-Organizzazzjoni għall Kooperazzjoni u l-Iżvilupp Ekonomiku OECD. Dan il-forum twaqqaf bħala parti mill-Istrateġija Nazzjonali għall-Edukazzjoni 2024-2030 fejn l-MEFF u l-mekkaniżmu ewlieni biex is-sistema edukattiva f'Malta tkun ippreparata għall-futur. Is-sessjoni nfetħet uffiċjalment mill-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-żgħażagħ, ir-riċerka u l-innovazzjoni, Clifton Grima, flimkien ma' segretarju permanenti fl-istess Ministeru Matthew Vella. Fost l-oħrajn il-Ministeru tkellem dwar it-trasformazzjoni li għaddej minnha s-settur edukattiv. Dan il-forum għandu importanza kbira il għaliex iħares lejn dak li huwa l-preżent immanka l-futur fis-settur edukattiv. Fejn wieħed iħares lejn dawk li huma r-realtajiet fuq livell internazzjonali manka fuq livell reġjonali u allura wieħed jippjana kif jista' jimmassimizza ir-riżorsi. Hemm enfasi kbira fuq il-mod kif wieħed jipprepara s-settur edukattiv għal trasformazzjoni kontinwa li għaddejja fuq livell globali u allura għandek diversi stakeholders madwar il-mejda illi kulħadd qed jagħti l-kontribut tiegħu ban wieħed. Dak li jkollna sistema edukattiva li tagħti l-aqwa għodda l-uliedna sabiex dawn jilħqu l-iżvilupp sieħ tagħhom u jkunu suċċess fid-dinja kollha. F'allinjament mal-Viżjoni Malta 2050 l-MEFF qed tagħti aktar enfasi fuq il-benesseri, l-inklużjoni u s-saħħa lill-edukaturi. Permezz tal-mekkaniżmi parteċipattivi tiegħu u ċ-ċentru ta' trasformazzjoni, l-edukaturi qed ikollhom ir-rwol dirett fil-formulazzjoni tal-politika edukattiva, filwaqt li diġà bdew workshops dedikati għall benesseri. B'dinja li qed tinbidel l-MEFF jikkonferma mill-ġdid l-impenn tal-pajjiż għall-edukazzjoni ġusta, reżiljenti u mmexxija minn ħsieb viżjonarju li qed isseta' lill-istudenti u lill-edukaturi biex jiffaċċjaw l-isfidi ta' għada. Minnaħa tiegħu is-Segretarju Permanenti Vella qal li permezz tal-Malta Education Foresight Forum, il-Ministeru qed jaħdem b'mod strateġiku biex il-politika edukattiva taħdem sinerġija sieħa mal-Viżjoni Malta 2050 fit-trasformazzjoni holistika tal-kurrikulu biex jilqa' l-ħtiġijiet ekonomiċi u soċjali tal-ġejjieni.